Dan il program u adattat al koleta. The local traveler jishtiq jirringrazzja lil Visit Gozo, Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Għajt li namila daqxejn Eco, Eco Gozo, għetnajdu. Thank you! Wasa lara, għax il-lum ġibt il-tuk-tuk, ħajda warni wieħed bit-tuk-tuk, mod eco-friendly ta' kif nista' nagħmel id-dawra tiegħi ġawda xillum. Illum tiela lejn ix-xewkija. Ħammu niltaqa' meta tuk-tuk imma l-ewwel. Nice to meet you. Thank you. Antonello. Okay. Italian. Thank you. I speak macaroni English and Italian. No problem, we will manage. L-ewwel darba jien għadna qatt ma tlajt, imma dejjem nara maddejjin u għaddaħilu ħafna u xejxej ovvjament. Peress li jaħdmu bl-elettriku, ħanżommu naqra mal-kunċett tal-ambjent, tal-għawdex. Kħanuqt barra, I'll sit at the back so I can take some photos. Kollox għall-arja t-tempera permetta l-lum. Kemm ħelwa. Mill-imġar minn flok tlajna dritt għax-xewkija ġejna minnaħa ta' wara minn fejn il-heliport u vera sabiħa xa ovvjament għandek il-veduta kollha illi normalment tniżlek u mmur għalija jien meta mmur lejn imġar rixxini illi għadni ma nżilx l-emisfel imma dal-wied vera sabiħ leli vera sbieħ. Ġifieri sabiħ ukoll li ddur minn toroq alternattivi xi kultant meta tiġi għawdex mhux dejjem titlaq mill-main road. See you soon! Dinja il-parroċċa tax-xewkija dedikata lil San Ġwan il-Battista. Wara ir-Rabat din kienet l-ewwel knisja li saret parroċċa. U x-xewkija huwa l-eqdem villaġġ ġo għawdex. Sintendi ir-rotunda kif issa ħa naraw hija kbira, immens, tiddomina, mhux biss dal-villaġġ imma kważi. Tista' tgħid il-vista ta' għawdex eżattament kif titla' mill-imġar. Kif tidħol f'din il-knisja majestuża l-ewwel ma jolqtok hu l-kobor immens tal-kopla u s-sempliċità li bija mżejna. Ġejt biex niltaqa' ma' Monsinjur Daniel Sherry, l-arċipritt ta' din il-parroċċa, li l-ewwel ma daħħalni kien fil-knisja l-qadima li hi monija b'xogħol intrinsiku fil-ġebla. Interessanti il-fatt li din kienet it-tielet knisja u kull ġebla fija ġiet numerata, inħattet u reġgħet inbniet mill-ġdid bħala mużew tal-iskultura biex wieħed jistallhom il-ġurnata jgawdi dan il-ġmiel tal-lavur fil-ġebla. Imma r-rotunda l-qegħdin fija llum meta nbniet? Il-Knisja Rotunda bdiet tinbena fin-1951, okej, u tlestiet fis-71. Imbagħad birket xi snin wara u l-ewwel ħaġa li jagħmlu, jiġifieri early 70s imbagħad bdew iħottuha, iħottu din il-knisja. Anzi kien hemm kuxjenza ta' jżammew. Għall-grazzja tal-Alla. Fil-fatt il-ġebel li naraw hawnhekk enumerawh kollu, għamlulu numbers fuq hawnhekk għadhom jidhru xi numbers fil-fatt f'din il-parti biex jerġgħu jibnuhom eżatt f'dan il-Mużew tal-Iskultura. Kif tafu l-għoli affaxxina nwiss u meta sirt naf li f'dil knisja jeżisti li ftlit lax għall-kopla aktar tħajjart niġi nżura, kull viżitatur jista' jitla' fil-fatt u jsib jistennewh veduti mill-isbaħ tal-madwar. Bħal dan hawn tliet punti jekk minn fejn wieħed jista' jara. Okej, jiġri tista' ddura kollha? Iddur kollha hemm, fi tliet punti ikun hemm
من فين وهي تستيارة الفيو من هون بر اسمبيو جينا لانها تا كمونا او مالتا اوفيامنت وعندك دي البارتي تاودش امك سيلم نادور وشارة عين سيلم نادور وشارة وشارة اوفيامنت والآلة اللي من نادور تدرو كل امك تدرو كل الشتاء رجية تجري دونا قبل ما تجي الشتاء هنايد لك زوج كلمات نسرق لك زوج مستقسيتها لو فوق كل كورزيتا ليش رايت لي اون دنيا سادة الكافاليري تا سان جوان تا لوردني ايفا شكون في السردا كلاودي شو كل ازات مالا لوردني تا مالتا يو كيف نفو محنا الكافاليري تا سان جوان مش فيرو لي اوفيامنت مالتا عندهم الكونكاتيدرال تا سان جوان بيرو تشو بحالا سادة او ناودش بحالا سادة سبيريتوالي عندهم الكنيسيا تا الشوكية in quanto ia l'unica knisja faudex id-dedikata lil San Juan Battista. Eżatt. Li għalih huwa msemmi l-ordni tagħhom ġvera. Dika di dejjem ġitni kurzita, min ikun għażel għal min ħa tkun iddedikata il-parroċċa bħala qaddis? Eħe, jistgħu jkunu diversi fatturi, tista' tkun xewqa tal-poplu, tal-komunità, illi permezz tar-rajja spiritwali tagħhom il-kappillan jesprimu xewqa lill-isqof u l-isqof jaċċetta. Xi drabi tiġi suġġerita minn fuq jista' jkun l-isqof illi jindika jew jissuġġerixxi li parroċċa tiġi ddedikata lil ċertu qaddis, patrun. Drabi oħra jistgħu jkunu ċirkustanzi jew għax ikun hemm xi rabta partikulari anke ma' żmien fejn naf jiena ma' xi qaddisin ta' żmienna pereżempju llum naraw jinbnew anke knejjes ġodda anke barra minn Malta ovvjament li jiġu ddedikati lil qaddisin ta' żmienna. Dall-aħħar knejjes iddedikati lil Madre Teresa ta' Kalkutta, lil Papa Giovanni Paolo II, biex jirriflettu anke żminijiet li qegħdin ngħixu fihom. Jiġri dejjem ikun hemm xi raġuni u anke kawża ta' kif tkun bdiet ċerta devozzjoni fil-poplu qabel ma dak ir-raħal jew dik il-parroċċa jew dik il-knisja tiġi ddedikata lil xi qaddis partikolari. Impressionanti, eh, li tkun qiegħed daqshekk viċin ħdejja. Hawnhekk hawn il-kopla. Il-kopla żgħira. Iż-żgħira. Iż-żgħira, he. Kopla żgħira u l-kopra kbira xi hekk qiegħda mbagħad hemm il-kampnar. Imbagħad il-kampnar fuq in-naħħa l-oħra. Fuq in-naħħa l-oħra. Impressionanti kif inbniet ovvjament, mhux hekk f'dak iż-żmien jiġifieri. Id-disin kien tal-Malti. Ta' Giuse D'Amato. D'Amato, Giuse D'Amato. Peri Giuse D'Amato. Imma mbagħad il-bennejja. Il-bennej prinċipali kien minn hawn ukoll, Giuseppe Vella kien jismu. U xi tgħidli dwar in-nies tax-xewkija? X'di kont ta' nistaqsijielek, ovvjament jien dejjem meta jkun hemm immurant l-arċipriet ta' dak il-villaġġ u dak ir-raħal dejjem naħseb illi intom l-iktar li tkunu tafu dwar in-nies tal-lokalità. Iva. Li jiena fis-sitt snin illi jni hawnhekk jiġifieri sirt nafhom li n-nies tax-xewkija bħala nies twajbin ħafna b'qalb kbira, nies ġenerużi, nis illi jikkollaboraw, nis illi jafu jħobbu. Huma famużi għall imħabba kbira li għandhom lejn il-Knisja u lejn il-patrun, San Juan Battista. Jiġifieri lejn il-patrun imħabba speċjali anke meta wieħed jikkonsidra li diġà l-ewwel Knisja li ġiet titlaqa' bl-1608 kienet diġà ddedikata lil San Juan Battista. Allura id-devozzjoni għalih f'dan ir-raħal hija antika ħafna. U allura n-nies trabbew fija u għaddewha lill-uliedhom u l-uliet uliedhom. Imbagħad partikularment anke mħabba lejn il-Knisja u din il-Knisja partikulari rotunda anke għaliex in-nies tal-lum biex ngħidu hekk kibru magħha. Allura jħossuha ħafna tagħhom, kważi kważi nistgħu ngħidu ħajjithom hija marbuta ma' din il-Knisja. Jamlu l-mamudija, jamlu l-braċet, il-griż, il-sagramenti, il-żewġu, xek. Eżatt, eżatt. Għataw popolazzjoni żgħira, il-post minna li ftit il-fuq minn 3,000. Iva, pala popolazzjoni. Pala popolazzjoni. Iva, iva. Imma l-maġġoranza tagħhom huma ta' ċerta età jew inkella ta' għadek tara familji żgħar? Le, għatanna anke familji żgħar, għatanna familji żgħar, fil-fatt anke ħafna minn dawk li jiżżewġu b'xorti tajba għadhom isibu
fejn joqogħdu hawnhekk jibqgħu fir-raħal tax-xewkija. Ovvjament oħrajn ikollhom joħorġu minħabba ċirkustanzi familjari jew għax isibu fir-ħula oħra fejn joqogħdu. Imma jiġifieri on the whole naħseb illi għal grazzja t'Alla għadha parroċċa bi spiritu żagħżugħ. Jiġifieri qed għandna familji żgħar, qed għandna tfal u żgħażagħ anke li jħobbu r-raħal jimpenjaw ruħhom fid-diversi attivitajiet li jkollna, partikularment fil-festa, hija xi ħaġa tipika. U kont qed tgħid li di taż-żwieġ tinteressani ħafna li skont minn fejn tkun l-arusa jażlu l-parroċċa li jiżżewġu fihom mhux hekk. Eħe, normalment. Li jażilha r-raġel jekk ikun mix-xewkija għandu tinda bħal di. Ġieli, ġieli. Għax normalment qisu tradizzjoni li t-tieċ jiġi ċċelebrat fil-parroċċa tal-arusa. Però ġieli jiġri bil-maqlub, jiġifieri li jażlu flimkien il-parroċċa tal-Arus. Allura anke hawnhekk jiena tal-każ kultant illi l-Arus għax ikun forsi xi ftit dilettant jew iħobb ħafna il-parroċċa tal-oriġini tiegħu, allura jikkonvinċi li l-Arusa biex jiżewġ hawnhekk. Hawn is-suntir, bellezza, is-setting huwa perfett. Xi trid iżjed? Għandek setting problema ta' spazju m'għandhom żgur ġifieri għal mistednin għax il-knisja kbira biżejjed. Pittura kollha li hemm fil-Knisja Rotunda huma kollha ta' Paolo Camilleri Cauchi. U interessanti li l-kwadri tal-ġnub tal-Knisja ġifieri dawra mejt tal-Knisja jirrappreżentaw il-ħajja ta' San Juan Battista. Għandek l-ewwel kwadru li rappreżenta t-tħabbira tal-Anġlu lil Zakkarija, imbagħad it-tieni kwadru t-twelit ta' Ġwanni, it-tielet wieħed Ġwanni l-Battista juri lil Ġesù bħala l-ħaruf t'Alla lill-ewwel disċipli. Imbagħad għandek ir-raba' kwadru Ġwanni għammet lil Kristu fil-Ġordan, il-ħames wieħed Ġwanni jippritka lil Erodi jew aħjar iċanfar lil Erodi li ma kienx qiegħed jgħix tajjeb, u l-aħħar wieħed is-sitt kwadru l-martirju. U allura għandek il-ħajja kollha, jiġifieri mentri fi knejjes oħra pereżempju tara kwadri differenti kull wieħed għalih l-artali tal-ġnub ikunu normalment iddedikati lill-qaddisin differenti. Fil-każ tal-Knisja tagħna interessanti li għandek il-ħajja tal-qaddis tal-patrun Ġwanni l-Battista, l-ħajja tiegħu irrappreżentata f'diversi xeni, f'diversi kwadri. Fid-9 ta' April 2012 reġa' beda jaħdem l-arloġġ tal-Kampnar li kien maħdum minn Michelangelo Sapiano fl-1872 wara li sarlu restawr intensiv minn Pullu Cerri mix-xara stess. Dan l-arloġġ juri l-ħin fuq l-erba' faċċati tiegħu. Issa laqgħa hawn iddeċidejt li nitla l-aħħar biċċa sal-Kampnar ta' fuq permezz ta' dan il-garigor li waslek saħdejn il-qniepen. Importanti li tkunu fiżikli fit jew inkella teħduha bħala l-eżerċizzju tal-ġurnata. Kważi wasalt, ta'? Eħ, kważi wasalt, jonqosni jew? Issa xi raqq jibdew daqqu l-qniep pelaw. Wow, x'vedu taw. 360 degrees għandek ta' kollox, Malta, għawdex kollu. Għatlek jien li ħajduqqu l-qniep. Ha ha ha.